Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-lifjen. L-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar u wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bib ta' daru bix-xewqa li jixba' b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abraham. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sapruhu fid-tbatijiet ħorox fart l-imwiet, refa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ lil Abraham b'Lażru fi ħdanu u olla leħnu qallu: Missier Abraham, ikollok ħniena minni u ibgħat lil Lażru jbiltar f'seba' u fl-ilma ħajtaffi l-nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Qallu Abraham: Ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek, hekk ukoll Lażru il-ħażin irċevih f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li int qiegħed tbati. Barra minn dan hemm vojt bla qis bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: mela nitolbok missier ibatu f'dar missieri għax għandi 5 taħwa. Ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Qallu Abraham: għandhom lil Mosè u l-profeti, jisimgħu lilhom. Qallu dak: le missier Abraham, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abraham: jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. Quddiem snin ta' pandemija faċli nistaqsu fejn int mulej. Quddiem gwerra fl-Ukrajina fejn tant innoċenti qegħdin jibatu, faċli nistaqsu fejn int mulej. Quddiem violenza domestika, żwiġijiet infarka, u liedna drogati u l-ħabs. Faċli nistaqsu fejn int mulej. Fejn mort tistaħba. Imbierek min jipoġġa fil-mulej jittama tiegħu. Kliem vojt. Kliem li meta niġu għal-fatti ma nsibux lil dan Alla qiegħed jgħinna. Jien naħseb illi din hija kriżi li l-kol ngħaddu minnha. Għaliex mulej ippermettejt dan kollu?
Għaliex mulej ma teqritx lil minu qawwi u salva lil minu dajjef? Għaliex mulej is-Sinjur li jagħmel il-pranzijiet u l-fqir li jitrejjaq bil-frak li jaqa' minn mejda? Għaliex? Għaliex din id-diskrepanza, din id-differenza kollha? U hawn nidħlu fil-kriżi tagħna. Kriżi li ma tiskantanix. Għax hija l-istess kriżi li daħal fiha Ġesu meta kien fuq is-salib u għajjat Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Ċertament li ninsabu għaddejjin minn perjodi li huma korħ minn dinja li qiegħda tiżvija, minn dinja li tilfet il-valuri, familji illi għalihom Alla m'għadux jeżisti. Familji fejn dak illi jimportom huma l-ħobżna ta' kuljum, l-għejxien, il-flus, il-kumdità, imma mhux Alla. L-Alla m'għandix iridu. Ċertament imbagħad meta tiġi l-problema, allura nduru lejh. Induru lejh u nippretendu li huwa jaqdina u jaqdina mill-aktar fis. Inkella nirrabjaw. Dan huma ħsibijiet negattivi li jiġuni quddiem sitwazzjonijiet li qegħdin ngħixu fihom. Ħsibijiet negattivi li jiġuni quddiem familji, quddiem djar fejn hemm l-infern. Djar fejn hemm il-ġlied. Djar fejn hemm is-separazzjoni. Djar fejn hemm il-konflitti. U kultant taqta' qalbek. U kultant tgħid imma għaliex mulej qed jiseħħ dan kollu. U s-salm responsorjali tagħna tweġiba. Irħżiena bħal tibna li tajjara ir-rieħ jinqerdu. Jiġu l-moment meta anke s-Sinjur imut u jmur quddiem il-mulej. Ma lil Abraham ma jaraħx. Mhux għax is-Sinjur, imma x'metax każ il-Lażru, il-fqir illi hemm jittallab. Bħal tibna li tajjara r-rieħ jinqerdu. Imbagħad għal xejn inkunu ħdimna, imbagħad għal xejn inkunu ġemmajna l-flus, imbagħad għal xejn inkunu ġġelidna. Illum fil-waqt li qegħdin ngħidu lill-mulej idħol f'dari, qed ngħidu wkoll lill-mulej u għati dar lil dawk li m'għandhomx dar. Uħu ħsieb dawk li qegħdin imutu fil-kesħa, fil-kampijiet, mingħajr ma għandhom xiklu. Ħsiebhom mulej.
hu ħsieb id-djar tagħna. Imma ħankunu ċari. Biex il-mulej jieħu ħsieb id-djar tagħna, irridu nħalluh jgħix fid-djar tagħna. Int ma tistax tbajjat id-dar jekk ma taċċettax il-bajjat. Inti ma tistax tnaddaf jekk ma taċċettax il-cleaner. U ħafna drabi dak li qegħdin jagħmlu aħna qegħdin ngħidulu mulej naddaf lid-dari. Kultant esaġerazzjonijiet jew le ngħidu li fid-djar tagħna qed nisimgħu l-ħsejjed, qegħdin naraw l-ispirti. Jiena ma rridx ngħid la iva u l-inqas le. Għax kulħadd qed jħoss il-problema tiegħu. Jien faċli ngħidlek mhux veru, la l-problema mhix fuqi, ma l-problema qed tħossha int, hemm problema. U allura niġu sabiex nitolbu lill-mulej ħalli jipproteġina. Imma l-mulej qiegħed f'darek. Jekk jiena dari mimlija dar, jekk jiena dari mimlija konflitti, ġlied, mibeda, vendetti, jekk jiena dari hija dar fejn jgħix biss l-egoizmu, x'importani minn dawk li qegħdin jibatu. Allura kif triduh il-Ġesu jidħol f'darkom u jbierek il-darek? Jekk Ġesu mhux qed f'darek, kif jista' jgħinek? Ġesu mhuwiex taf-dejtu nieqes. Ġesu mhuwiex fireman illi meta qabad in-nar rajjat il-fire engine ċewlek in-nar u għaddihom ma tafhomx iżjed. Alla ma jaħdix dak il-mod. Alla lest jgħinek, ibbierek min jipoġġi fil-mulej it-tama tiegħu, lest li jgħinek, imma trid taċċettah. Imma trid tobdih. Jekk il-bajjat jgħidlek ressaq gwardarobba, min ma tressaqix, ma jistax jibbajjat warajja. Jekk il-mulej qed jgħidlek aħfer u ma trix taħfer, jekk il-mulej qed jgħidlek żomm il-kwiet, tiġġilidx, tidgħix, u ma jimpurtakx, imbagħad timpurtak mill-ħsejjed li qed tisma', mill-ispirtu li qed tajt li qed tara. Mulej ma jaħdimx fid-djar bħal dawn. Mulej ma jagħtix kasek. Ma jagħtix kasek għax int m'intix tagħti kasu. Għaliex int m'intix temmen verament fih. Int qed timmaġinah magician, issejjaħlu jagħmel dak li għandu jagħmel, tħallsu u jitlaq. Min barra din it-talba li qed nagħmlu llejla, jitolbuh il-mulej jidħol fil-postijiet tax-xogħol tagħna. Ix-xogħol huwa rigal kbir ta' Alla.
Imma ħankunu ċari. Anka r-rigal għandu bżonn tindifa, il-xogħol għandu bżonn tindifa. Kemm abbużi jsiru fuq ix-xogħol. Kemm harassment isir. Bullying isir. Kemm rikatti jsiru fuq ix-xogħol. Kemm tef ta' żmien, kemm serq. Mela x-xogħol huwa rigal talla, imma ħafna drabi hu maħmudx. Maħmud mhux ix-xogħol, għax ebda xogħol ma maħmudx. Kull xogħol għandu d-dinjità tiegħu. Imma aħna maħmuġin. U talba tagħni hija Mulej aħsilni. Ma jiena rrid ninħasel. Ma jiena rrid ninbidel. Ma nistax ngħid il-Mulej għejni u jiena ma ngħinx li nnifsi. U dimgħajnejna jiġu llum ukoll dawn il-ħafna nies homeless, speċjalment rifuġjati, li m'għandhomx fejn joqogħdu. Il-ġieli joqogħdu fil-karozzi, fuq bankina, imdawrin bil-kartun, bil-kesħa. U iżjed meta ħarsitna llum tmur fl-Ukrajina, fis-Sirja, fl-Afganistan. Tant rifuġjati jgħixu fil-kampijiet mingħajr l-essenzjal tal-ħajja. Mingħajr ma jafu jekk ta' filgħaxija u miex sir nexxilhom jakkwistaw ftit ħobb jew ftit ross ħalli jitrejqu. Min se jgħinhom? Ħafna jirritornaw lejk Mulej. U d-dinja kollha qiegħda titlob għalihom. U aħna m'aħniex neqsin, ma rridux nonqsu, tinpoġġuhom ukoll f'idejk. Tant tfal, anzjani, morda, nisa tqal. Fit-tirqat, fit-tinet, għal-bart, għal-kesħa. Mulej Ġesu. Id-dinja llum tidher qudiemna bħala dinja fqira. Fqira mill-valuri. Fqira Mulej mhux mill-affarijiet materjali, għalkemm ħafna pajjiżi neqsin anke minn dawn, ma l-ikbar faqar huwa il-valuri. Tlifna il-valur tal-ġentilezza, il-valur tal-altruizmu, il-valur tal-imħabba, il-valur tal-ferħ, il-valur tat-tama, il-valur tal-kuraġġ.
waqajna f'tensjoni u depression kbira. Idħol intalina mulej. U ibat Spiritu Santu fuq ħutna kollha li għandhom bżonn il-qawwa biex jibqgħu fuq riġlejhom. Itfa' wkoll l-Ispiritu Santu fuqna mulej. Ħalli tatina d-dawl. X'għandna nagħmlu u kif għandna ngħinu li xulxin. Ejja, Spiritu tal-mulej. Impoġġu issa f'idejn il-mulej il-bżonnijiet kollha tagħna, il-mard kollu tagħna. Mulej, wadda bħartek fuq il-morda. Aħna qegħdin hawn ħafna minna għax morda. Qegħdin taħt testijiet l-isptar. Qegħdin nistennew operazzjoni. Qegħdin taħt terapija. Ħafna qegħdin jibbagħtu bil-kanser. U b'tant u tant mart ieħor. Fil-qattana mulej ġibna wkoll magħna tant intenzjonijiet oħrajn. Ċenituri morda, ir-raġel marid, marti marida, u lidi morda. Tfal ma jistawx jitkellmu bi problemi f'għajnejhom, f'widnejhom, fil-qalb. Mulej, qudiem din id-dufija nitfiċklu. L-unika tama hija int. Għaddassant illum mulej, qed impoġġi l-morda kollha f'idejk. Qed impoġġi l-intenzjonijiet kollha tagħna. Qegħdin hawn għal xi raġuni kollha tal-laba. Qegħdin hawn donna fil-sptar il-konni tkarbu il-fejqan. Fejjaqna mulej. Inti għaddejt
mit-toroq tal-Palestina tfejja lil kulħadd. Inti għaddejt tmiss il-kulħadd u teħles il-kulħadd mill-ispirti ħżiena. Eħles tilna wkoll mulej mill-attakki kollha tax-xitan kontrina. U tina qalb kbira, qalb li tħenn, qalb li tħobb, qalb li taħfer, qalb li hija l-qalb tiegħek. U nitolbu lilek Marija f'mumenti bħal dawn sabiex tkun int li tagħtina l-forza kollha. Kif tafu fil-25 ta' Marzu il-Papa sejjer solennement jikkonsagra lir-Russja u lill-Ukrajina lill-Madonna. Biex hekk iseħħ fil-midja tiegħu it-tielet sigriet tal-messaġġ ta' Fatima. Ninaqdu mal-Papa fil-konsagrazzjoni li huwa sejjer jagħmel u nikkonsagraw lilna wkoll lil Marija. Sema dik Marija, bil-grazza mimlija, il-munejmija, birka inti fost in-nisa tal-ġuftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-timbili, issa u fit-sija tal-mewt tagħna.